Super Boyċ. Illum kif ukoll waqt il-budget ġew elenkati n-numru ta' proposti favur karozzi elettriċi, hybrid u sistemi alternattivi. X'inhu huwa l-għan aħħari fl-aħħar mill-aħħar ta' Gvern? Qabel xejn l-għan aħħari huwa li jekk inti xorta għadek tażel il-vettura privata tiegħek, tal-inqas għandek tmur għall-vettura li tniġġes lanqas. Illum il-flotta tal-vetturi li għandna f'pajjiżna hija l-main source tal-pollution fl-arja. Wara li l-gvern qalep il-mod ta' kif jipproduċi l-elettriku permezz tal-gas naturali. U allura rridu nħarsu lejn flotta iżgħar fi żmien u flotta li tuża anke modi oħrajn ta' kif tipproduċi l-enerġija tagħha, b'mod partikolari pereżempju l-elettriku. Jekk mhux l-elettriku hemm ukoll mezzi oħrajn. Imma dawn huma l-inzjattivi aktar minn 1,800,000 ħalli min ser jagħmel dik l-għażla min ser imur jixtri jifranka l-flus u ovvjament dik tkun l-inċentiv sabiex tmur għaliha. Forsi kritika prinċipali hija li daw tip ta' inizjattivi fi waqt li qed ibidlu t-tip ta' karozzi, xorta n-numru ta' karozzi fi triq għadhom għoljin u se jibqgħu jkunu għoljin. Forsi x'tikkommenta fuq dak? Ovvjament l-ammont ta' karozzi fuq it-toroq tagħna għoli ħafna. Il-fatt li inti qed tixtri karozza tal-elettriku minn flok tal-fuel konvenzjonali m'intix qed tikkontribwixxi biex tnaqqas it-traffiku allura anke sta allura l-awtoritajiet għall-operatur li pereżempju nkomplu ntejbu servizz ta' trasport pubbliku li baqgħalu ħafna xi tieb.